Sal-aħħar ta' Jannar se tkun miftuħa Harmony in Motion wirja tal-arti kontemporanja tal-artist Joseph Casapinta fil-Gallerija tal-Arti Ġemelli fil-Villaġġ ta' Snajjef ta' Qali. F'din il-wirja nsibu 32 biċċa tal-arti li l-kol kemm huma mnebħa minn xeni ta' pajjiżna bħal xeni tal-baħar u xeni urbani. Fosthom ta' xtajtiet Maltin, il-Forti Sant'Angelo, is-swar tal-Belt Valletta, Filfla u l-Birgu fost l-oħrajn. Dawn il-pitturi kollha huma magħmula bl-akwarella u l-pinna, waħda minnhom partikolari turi xena f'ħal Balzan li hija mpittra bil-kafè. Dwar dan tkellimna mal-artist u staqsejnieh x'nebħu sabiex juża il-kafè bħala medium sabiex ipitter bih. Dejjem xtaqt li nesperimenta bil-kafè. Allura bħal ma nħallat l-akwarella rajt kif użajt il-kafè minflok l-akwarella li tidiżolvi ruħha bl-ilma bħal kwalunkwe tista' tuża wkoll it-te, ġifieri bħalma wieħed juża dawn l-element ta' staining effect fuq karta, użajt il-kafè biex noħroġ dan l-effett bil-pinna wkoll.